Mela, tlana. Meħabba għal-episodju tal-podcast l-lumħan it-kelmu fuq fenomenu sistema il-mod kif jahdmu t-tobba ġewa Mater Daylin biex najt il-verita kontin nisma għan id l-emmu dwar il volum estensif. Pjuttost fil fema għaj inuman ta' kem jahdmu dawn l-ħut. Reċentament, e email minnaħa ta' Nikol li spesha kinn naqrektar id U l li spesha nsiruna fuqaqrektar, l-tajt ma' Nikol, s-sibta bersuna informata, divertenti, u sew sewizom taħdida. U għal-daqstant, il-lum il-podcast sejkum ma' Nikol li rġejten sejċi suma l-organizzazzjoni. Mental health Mental Health of Medics. Li hija uh, organizzazzjoni ferm iktar importanti mill-li forsi wieħed jaħseb meta jikkonsidra l um, il-prevalenza ta' issues fis-saħa mentali mad dak il kohort ġil mat-tobba partikolari ta' nies. Qabel ma nibda, isma' grazzi l ħbibtij ta' Derek Meets, il-Hungry Hippie, ningrazzja l-Browns. AFX Media, vinja Capricci, Grazz il maypole il Garmin, il Kutriko, li Kebs, Stretta kif ukoll il Sanja li bla dubju li kol għandhom zon jaddu naqras għandhom mux uh, Jien u għadel morna tal-Valentine's Day mux flimkien. Mux flimkien. L-speed, l-speed fenomenali, li rajt minna għadell biex ta' meħel xej biex s-segwi dak li s-freġu, dak li s-bal. Grazie għadel insomma, my self-esteem, thanks you greatly. Titrezz diċa ma dak li n korrezzjoni? għaw, l just, jen messagġ vera vera tajib. Bondi għajt mal-ħani? Iktar malħani. Eh, malħani ti għaj. Le malħani ti għaj. This conversation is deteriorating at rapid rates. <laughs> <laughs> le, le, tajja, pofna. Kif nul ħani Għarġaj, għag? Għarri, ta. Soma, ma, ja, <yeah>, <laughs> għamilt, li n-mara minn la massaġ kull-wiet, uh, n pool. Kallum tib vera interesanti ful il-mitologija, yeah, n-tfajt naqraħ. Tus, yeah, fantastic. Uh, Sani għan jek yeah, tridu Um, esperienza lija holistikament rilassanti kemal il-menti u kemal l-spiritu. I just made up that slogan. But I think it works. Mela, um, patreon.com forward slash John malija għal dawk l li iċtiju u jkunu parti minn uh, din il komunità uh, um, -kom uh, u jek taħsbu li dan i xoll li jett namlu għana fil-qasam tal-medja u għata' interesa li kum fiħx xie valur taħsbu li bximot għet uh, nkunu utli għalikom pala individu u pala soċieta. Għet uh, nara l-materials għalli l-mikrofon. Kolsew. Uh, yeah, Eħe, patreon.com forest leġom għalli. Mela, Nick, għen uh, ibdew minna għu. Naqso Marju tal uh, uh, karriera tijak pala tabiba. Kemmi l tabiba għanti? Mela, ħana la, jessu sentej n-nissana u xie 18 xur, dessa xur, um, għajt 2021. Palissa naħdem pala house officer ċifri, in um, bazzikament, inti mażaz i-gradwa, l-għol ta'mel ħames snin pala studenta l-Universita, un bat mażaz gradwa għandek senten t-tiddur l-specialties differenti fil-Medicina u Medicine and Surgery, biex ikollok s iktar id-dija ta' x karriera. So, u inti għedha, mela, inti għamilt il ħames snin ta' studju l-Università. U mbagħad wara dak issa qiegħda fit-tieni sena. Eżatt, fit-tieni sena. Li qiegħda fl-impjik. U f'daw is sentejt id-dur kemm jista' jkun biex biex tara f'inti preferenzi għandek. Kull tliet xhur biex biex ikollok isuk exposure għal affair differenti bħala karriera. Inti xi preferenzi għandek? Ja, l-psikjatrija tulobni ħafna. U l-emmek ġviri t-tir t u għali s-sir psikjatra. Iva. Dakku għat Tajib. Mela, il-bira għasoma il-għajna f l-ħangri hippi, parlajna daqxej, u bħal-mat speċa kelli idea li speċa speċa anka l-materja li tagħmlu intom intom liktar uħut, jew fost liktar uħut li għedin ħafna sofferenza ta' umana sewa. So, Għadda dik fijan t huwa um, hija stressant immens, però mbagħad hemm ixu li iktar fil-fema tiegħi jkorreġġibbli. Li hija s-sistema li biha intom taħdmu toperaw. Tista' l-ewwel ħaġa, tista' tispjegalna kif taħdmu intom? Mela mela. So aħna bħala bħala tabiba tal-grattijaj taħdem mit-tnejn sas Me 7 esquart sa' satejnofs. Iċmen 7 esquart fil filodu, Sassatien of sawar mit senar, mitnien sassipt. Fil-verita ma... Xin tibdew fit minja u... 7.45. Fil-verita anti t-mur qabbel, għax xin jidru t-toba sa fuq t-skun l-essa mill l-offerti t-tamel qabbel ma jitlu umma, On average nitħol fil-7 fil-odu. Għalfej dok il-3 kwarti xit kwan tamel. Skun għed t-prepara l-lista tal-pazienti tar-radmija taħħom tar-regġalom xaħġa overnight. Mħiġmenti t-skun jisek informata dwar Xi tull il lejl biex unbattin formal il s-superjori tiegħek? U mbagħad fi tnies in kwart jasal il-konsulent. U meta jasal il-konsulent, f'dik il-punt jistaqsik dwar dawn l-affarijiet kollha u inti tkollok it Ovvijament Ovvjament mhux ħaddit ġeneralizza skont il-konsulent, skont skont fej tkun pala specialty, imma in general jistenna li tkun taf xġġalu l pazjent matul l-lejl u l-ġurnata għabel. Dik il-disciplina ti toġbog? Um, le, naħseb importanti li tkun taf dwar l-pazzjenti tijak, pero ma nasibx li il-tabiba zzajra biss li tkun taf dwar l-pazzjenti tagħha. Min iktar għandu jkun jaf? Il-team kollu li għet Sewa. Jiena blindam li speċa d-disciplina ta' ġobni, jek iġobni li kunem dan l-impen biex ikun hemm kemm jista' jkun effiċjenza allura li kulħadd ikun orjentat u d-data tkun qed dan kulħadd hija ħaġa li li tappella ħafna u għalhekk jiena ħosni frustrat ħafna meta nisma' sala affarijiet l-oħra li ġejin minn hawnhekk. Mela, orajt, mela intom għandkom qed li inti taħdem mit-tnejn sas-sibt mit-tmieda fil-ogħdu sa' sa' Sa'

Eżatt, issa. Issa. Mbagħad id-darba kull sittim on average naħdmu shifts ta' 32 hours. Fuq da. Għax meta ngħid an-nies u mbagħad kulħadd jistaġġeb imma xar rutina lina. Jiena ma waqalix gedumi għax għat lill u għalil biraħu mser qal darbi. Mela, ġiri qed ngħidu f'ġimgħa faċli taħdem 39 sija plus 32.

this 32 hour shift once every two days. So inti tista, ma tsax taħdem di, għan daw 32 hour shift snajdu l duties. Ma tsax duty kol jum ma taħdem duty every alternate days. So what? you can rack up about 100 hours of work a week. Right. on average, kem taħdem? On average, 55 to 60. So, per week. Right. 55 to 60 hours per week biex nkunu ċari, jur titħallas bissija. Jiġifieri la darba taqbas l-40 sija. Xorta tkompli titħallas. Yes. Issa. Pero hemm liġijiet li jidhir li hemm xi direttivi tal-Ewropa li jiddettaqgħu speċa inti x'in huma parametri ta' impjieg din uż Li kemm huma. Mela hemm xi la European Working Time Directives li din ija xaġa madwar il-membri kolla tal-Unjoni tal tal Ewropea, mm -hmm. li huma l-liġijiet li għajdu l-ek għandek taħdem sijat fil-ġimma fil u fil-xar skont l-Limpijek. Sewa. U din il european EWTD għajdu l-om li inti your worker cannot work more than 48 hours a week. Um, Issa, the thing is, we signed to opt out of this. So, pala tobba, we are not covered by ewCD mm -hmm. you can if you want you can say I want to work only ewCD EWCD hours which are 48 hours we call them reduced hours so our culture is that <laughs> working 48 hours per week or less is reduced hours when in reality it's not it's, it's normal hours what we're working is is extra <laughs> Ma wara sal ta' Derek mhux tranzazzjoni kif ġibu laħa, fejn apparti tin qeda blifjen kwalità se tiġi mejjunsa biex jissawar l-arfin tiegħek dwar dak li qed tiekol u titmal il familtek. Biss jekk m'għandekx il-ħin ta' disa' fejnhom il-belt, ibad WhatsApp li derek fuq 9986-6425 biex waslulek ix-xirja fuq l-adba. hemm ukoll problema ta' kultura li tippervadi mill-affarijiet li qed li Jiġri hemm żewġ problemi ta' kultura li li ħanitlu naqra fihom li nixtieq nindirizzhom anke il-kulturi interessawni ħafna kif jiffurmaw u Mela, ir-raġunar ta' dal-EWTD x'inhu għalfejn jisħu li ħaddiem m'għandux jaħdem għal iktar minn 48 sija. Studji li uru li once li taqbess 55 hours hemm detriment fuq is-saħħa mentali u anke fiżika tal-worker tal impjegat Miġfier mhux mhux biss pala tabib ma' kwalunkwe impjegat li inti għandek dritt tal-mistri ħar raġuni għax il-mistri huwa tajjeb għal ġisem u għal moħħ. Sewwa, però fil-kultura tagħkom 48 sija xogħol fil-ġimgħa huma reduced hours. Sewa. اه من من الكومنت تاع تاع حك ولا ام اوكي ام هافنا يبداو يبداو هافنا بروبليمي ام كم على الاقل هذا بداو انسي بالبروبليمي اللي جرب البازيانت مش فورص داك لي كونتيس ماهي تو ان شاء الله بيبي انا مش طبيب اما ال ال كوازي في تشات اللي شا درب انت ستكون بازيانت وانت ستكون بازيانت تا شاهات لي ستكون et jispicċa ġurnata u nofs xoħol u għet juhu deċizjoni fuq high-tech. Għandek xie forsi aneddoti, jew forsi testataj li biexa xinu l-effett fuq il-pazjent. Fil-verita naħseb, jessu d li biex t dwar l-effett fuq il-pazjent, minn ar-ma t-tkellem fuq l-effett fuq il-tabib, għax ovjament l-effett fuq il-pazjent u konsegwenza tal-effett fuq il-tabib. Imma ovjament miktar riski ta' fi once li

tajdlek, ta jiex ja, għada psikologika, tfiteria psikologika, li tajdlek li liktar ħagġu importanti għal bniedem u l il needs, li tiekol, li t-ixrop, li torqot. Mm. Umbat għandek needs oħrajn, ċfi needs ta' safety, needs ta' belonging, needs ta' esteem, imma l li jt il-basic needs li huma li they're being met, if those are not being met, you're not going to think about Għax il-pazzienta għandu bżon nek, għu għax għandu bżon namel di o di. Għviri li għettajt inti u tal-għajnija l-ġerarkija ta' Mazlow, għafna drabi nispiċaw ninterpellaw li l-mażlu. Għak għatma għettajt rifrajt ta' mażlu, nsemmiħ għafna, nabbuza mill-lerf di għaw, għatma għettajt li għettajt li minħabba li l-skaluna ta' taħt, ta' għafna mit-tobba tkun għedbati, kun kuna nuqqasijiet kun hemm nuqqasijiet. Diffiċli hu mbagħad ikollok aspirazzjonijiet li inti iktar empatiku, per eżempju, li inti tħoss sense of responsibility for others u dawn l-affarijiet. Eħe, fully fully on board nista' nifhem spiex ta' teżisti data u forsi għadel tista' wkoll fuq xeffet għanda id-depravazzjoni tal-irqat. Ta Biza vi pa' bħal fakulta loġika, għed mm. te, te, tamil proċess decizjonali f-moħu, kemmi l-ek matur like għod. Mm -hmm. te id dik il-tib ta' dejta? Right. Okay. Infatti, kina u studju li sar Malta ta' dr. Alex Kleiman. Ok. Um, li bazzikament dara sleepiness in doctors who are post-duty. U ovvjament ċaġa li konklużjoni ovvja li tobba wara 32 sija xol, kienu ktar, hafni ktar għajanin, hafni ktar binas mill-l-tobba li għadhom kemm daħlu xol, ċarovja. Pero li sapu kollu li isu li ktar fakulta li ton o għan l-empatija għan studju li li r l u għek studju bis, L-empatija li kapaċinu li l pazjent u tu nimmis jaffarjet li kieku kont full-rested minn ixħan nimmis jekk problema b'testa dem tal pazjent jina ħanajt u hija bat jera għada u jgħan bat mux daqseq għazin, imma forsi jaddi. Mentri kiku kont fl-istat normali tijaj, fl-istat ta' saħħal full, jina mux ħanajt u hija jaddi, jina ħanajt għandib bżonna ħarġa dwaru għal-pazjent. Pero il-fat li l-sipli li kien ħafna f'dak l-istat ta' ta' burnout li l-axħar ta' xift. Mbatt ma' jimpattax il tal-kualità tal kualita tal tal ħsib tiegħek anka meta ma tkunx fl-apiċi, fis-sens tant tkun qed taħraq għall-magna. Li anka wara li tkun restid isek qatt ma tkun restid mija fil-mija tgħaddi minnu dal-proċess inti. Naħseb issa qed nitlu su fil kunċett ta' burnout li li semmejt intu wkoll li burnout huwa meta tant ikun hemm ejja relata ta' xogħol emotional and physical exhaustion li ma tħoss li kapaċi tipprovdi il-kura il li jemżon għal-pazienti ġfijina, tant nħosni għajjina li jena minix, kważi kważi ma, imp kwa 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 ma importanix mill pazjent U li tabib list studio, u li studja u rrisjajn n-nis li wasal f'dak l-istat, jiex naħseb, it's quite sad mm -hmm. li wasalna tabib f'dak l-istat li jena tant ħadem, tant eja li dan he doesn't want to connect with the patient, mux he doesn't want, he can't connect with the patient, mux etħoss sensa ta' soddisfazzjon, mux mush u mux etħoss, xħol għalih, it's a chore, it's become a chore. Nix liqna ra, jiena deħt min ta' depravazzjoni ta' rqad, un-iftakarni xafni ktar, konna ra kollo xikra, konna kolla xafni nervi, pero konna ħafna ktar ignorant. Uh, mm. effett li dammi għaj meddera. Għandek xie d-dajta għi għiġbok? websajt li s-sebt, s-san id-faw fil-diskrizjoni. Di għax, maħi websajt Healthline.com. Turi bieċar li għunem problemi ta' thinking and concentration u u kol memory issues. Per eżempju, t tajt please, u thank you tal-botti. Mela, thank you, Adel, for that. Welcome. Please do it again at some point. Mela, so, ovvjament, intom li intom high functioning, ħafna intom professionisti għandkom ħafna responsabilta, a lot in the balance. Il-fat li, per eżempju, jkolkom tkunet fittex fil-memorieti u tarrex kem tarrex muxa tirnex il-ek s dik il-ħarġa li Għasolvi l il-problema. Ija frustranti, speċa jgħetnim ħafna feedback l ta' s ta' ansjeta' maħt niprofa niftakar, mux jett niftakar, eżiet ansjeta' jett najja liktar eċet niprofa. Speċa kemmi intensa u kemmi demoralizzanti speċa dell-esperienza? FEM naħseb il- Tamil right, tamil adar ptain or right, ma tamil adar periodu ta' zmin li un bat għal u em konċetti għor li fajsa nistan tudu ċifda l-punt li jisri moral injury. Li moral injury huwa u għabazikament me ta' jina nishtiq da' kollu li nistaw aktar għal-pazjent, imma minħabba il-ċirkustanzi li għedin fijom, iċfi minħabba li mandġi bżiet ħin, Wisqajjena, ma nistax namel dik il-fjaffajt li mu taħt il-kontrol ti ma nistax namel l al għaj għal-pazjent biex natieħ il-kura li jistħoqlu. Fidat smur il l jiena naċċel. U xaħġa li jessu tħossa fl-ħarta tal ġurnata sajt, jiena sajt, forsi għamilt xaħġa uħra l-dak il-pazjent sajt, jentu bċi tibqa id-dar, tibqa taħseb tibqa dik il-nota ktibta tajba dak il-pazjent għamilt għamilt kollox li kelli bżonna għamillu. Ovvijament, għax ħana l-iktar importantu t-importan u l-pazjenti fl-ħar minn l-ħar. Ġviri u kol, mm, din il-tahlita kolla, dan il- sens taħtija. Li jente t-lesti minn xolok u xorta t-patt li jista' ma melġ dak koll li jistajtabel, Min kaj ma t-ixtiq ta' li kieku ma konx da' sek minn usta emozjonalment, psikologikament, intellettualment. Mela, li frustrani f'daw la farajt u li ma nibdix nifem u għalfejn t-ezistedin il-sistema. Xinu ma biex l-inċentivi, biex l-sistema tibqa tibqa interessi biex l-sistema tibqa tibqa tifunzjona, għaxxarament ta' sistema li qed tagħmel ħafna ħsara. Għalfejn għanda dis sistema Jekk tara s-sistema Angliża fil-passat is-sistema Angliża kienet hekk ġifi kien l-istorja kif ta' kif bdow sijati jew hija kienem kien hemm grupp ta' tobba l-vintaw il-residency program. U residency program kien jajt li, ta' kizmin, kien jajt li jinti tahdem kem t-istasijat to immerse yourself in the job u to improve your training. U dakizmin, kizmin kienu jizaw il-kokaina biex jifam għajmin um, u l-erajina biex jordu. So that was the way they could work these ridiculous hours. Um, nowadays... A lot of incentive to wake up. Wake up! No, there's a line of coke. <laughs>

ta' sens li inti tajt jien nkun l apiċi tal-medicina ta' zmini. Mela jena għan il-medicina l-ħin kollu biex n-tajjeb d il-fakultajti ta' Għadell għanda xie dwar dal-Holstead

Um, the, this operation, the first of its kind, was performed on a kitchen table and the patient, a 70-year-old woman, was Halstead's Hel mother. Dak l paragraf. All right, interesanti daħu halstead. Kallu ħajja, daħu waqt li għaddej fuq ji sabba grammi, eh? No, no, Questionable, to say que the least. <laughs> on, a, on a kitchen table. L-la, l-la, għaddej għaddaħu halstead. Mela. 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 Ek bdiet il-sistema, speċa din il-filosofija li minna nibtet din il-kultura ta' naħdmu kemm jista' jkun. Sewa, u mbagħad kif evolvit. Issa, fl-Ingilterra eżempju jekk naraw l-Ingilterra, l-iktar li jaħdmu għata stretch is 12 hours, ġwi il sija ma jaħdmux iktar minn il lum il-ġurnata. Illum il-ġurnata. Ok. Umma jaħdmu mis-snejn sal-ġimma,

hemm bżonn li l t-istriħ. Issa ovvjament mhux qed ngħid li f'kull pajisijak. hekk. Imma qed nifak sew aħna s sistema Ingliża. Iwa. U mbagħad l-Ingliżi bidlu s-sistema. pero Però aħna leġejna li ħankomplu bidik is-sistema. Għalfejn. Um, naħseb ħafna minna jgħali li għax dejjem kienet hekk, dejjem dajem hekk, dejjem ħadmet hekk, allura nibqgħu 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 għax dik nafu. Fil-verita, mux bil-forsi għaxaġa li tħalli s-sistema sejra, kemma fil-verita l-fat li il-persona t-spicħa fil satirin nof s sistema bat ta'mel xoll sistema privata. Eġ fil-inċentif u għalli mit-tnejn sa' s-sebt, met-tantija taħdem li jisu sa' waran nof s-senar, ta' un bat t n u bat il-private practice. U għalek, għet jimbtu dal-vojt fl-skeda da, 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 fil-timetable ta'kom. Ija, so, ija contributing factor, mish ovvjament, ma nafxek kish il-main factor, ma yeah, ija contributing, e contributing factor. Mish numa contributing ma, contributing factor number one, ija e, li tradizjonalment, dej de mm -hmm. jemma melnija, so, jviri, mm -hmm. ahna dej jemmek, għawek, ma nafxal fi għanna bżonibidlu għaj, kamil darba, sbiċtam ħad meta sistem ma tibqa' taħdem. It-tieni hija li hemm l-inċentiv li jekk inti tispiċċa fis-satej, tista' il-private practice. Eżatt. So hemm jo oħrajn li jagħmlu sens għalik jew da' żgur ma tagħmel ebda sens. Imma li forsi n-nies jgħidu nibqgħu nagħmlu. Fil-verta, kull ħin jirtu kunem tabi, pitridik, mux li mhux il imma il-fat li li naħdmu daq seksijat saċċeritu puntu għam minħabba li memx bizzajet tobba. ċfir kiku kiku kullħat kellu jahdem EWCD hours, ċfir kiku kullħat kellu jahdem minn qas minn 48 min sija, kiku s sistema t-kolla saċ memx bizzajet tobba biex un bat jamlu dawk s-sijat li jemżon. ċfir s sistema t-funzjona minħabba li jahna t-naħdmu seksijat. Eġviri, tobba? Bis kif edin palissa, bla mont ta' xoħli naħdmu, memx nuqqas ta' tuqba, ma' bis jek naħdmu għammont ta' sijat li u bħal. normali, dak il-kaz minn dunaw, pratikament ta' taħdmu ta' tabib u nofs. Iwa. Bej u F'temna, et naslu ġemkien. Għana bat nibki ma' t-naslu. Mela, jġifiri, zom, għalfej għanna nuqqas ta' tuqba, muxet jgradwaw bizzej tuqba? Naħseb, Palissa, the supply is meeting, some mish l-irjati għajal fujanna l ma palissa, the supply is meeting the demand, imma fiss-sens li jem tobba bizzejiet, ta' id tobbet tobba t-jatmu Prof, fil-verta rridu li jekk palissa t-jiggradu 130 doctors 130, imma għant minnom li jattmur barra, jahdem ximkeni uħar. Dan numru ta' 130.

Le, le, ma t-inkwetax, ma n-nis li segħu dal-podcast ma mux k-sur sorm Għaxej. Jek tista forsi bximu għat n-sur l-nafu għad informazzjoni għad Giza. ġiza Jina s-sebta artiklu fuq il-TVM News. During 2020, Malta was, Malta was the second place in Europe in terms of newly graduated doctors. Figures released by the World Health Organization shows that about 32 for every 100,000 persons graduated during 2020. 32 for every 100,000 persons. Mm -hmm. Mm -hmm. So on, so, so, so All right. It should be on that Għaxa ti gradwaw, mm -hmm. il-għatma kellna problema. So, ma dejem kellna li il-problema li t-tobba ti għatma għafna si mm -hmm. Ma zoċ argumenti distinti fil-faddog. Mela, em xi tip ta' brain drain ta' tobba? Fi sens, em tobba li għetit il minn jo Iju, um, em um, minn jahdem l-Ingilterra, minn mur jahdem l-Australia, New Zealand. Um... Aha. O punti għor fuj tħani nerġa li innu għassa tobba uwa minn ħabbal popolazzjoni għatt t-zliet. jekk inti għandek qabel kellek 400,000 population, is għandek 500,000. 20 u kem għanna, ġvi, jekk għabel dan l-ammont ta' tobba kienet il-ħakma dan l-ammont ta' nies ta' is jessandek iktar popolazzjoni gbar. Allura, ovvijament, għan ibżon injezzjoni dejem ikbar iktar kabbarija ta' tobba biex jitlu f sistema Aktar minnek, il-medicina er, mill-isfegħet il-bjerħet jessir iktar komplessa. Allura, mm -hmm. l-impenti għak ma' kull pazjent jihu ħafna aktar ħin. Allura, inti di forse għabel konti uħsib tlet pazjenti, jessat jessat uħsib u għax għax iktar u attenzjoni korret. Jesistu kol nuqqas ta' tobba. Mm -hmm. Segu. So, mela, tradizjoni, eh, fissatej, eh, emlideja li dawk daw li kol un private practice, morri għamlu private practice, u hemm il-nuqqast ta' tobba. Segu. So, allora, kif għan solfu għad il-situazjoni? Jo, so solfu għad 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 A-ssoħġenit. A-parti, id-dan ta' popolazzjoni? Ja, mel xie pressjonietu, fuq it tobba ajer il-fat li kolkom ta' ħademu d-dasijat kolla? Enti, a-parti, enti l ammont ta' l intensità ta' xogħol. Ēvi jekk jiena t-naħdem 24 hours. Dillik s-sarri għara naħseb l-emerġenza, l-emerġenza, l li għamet l-emerġenza, naħseb kienu uħut millit litqal l-tletxurri t-ħajti. U għankarġismi, naħseb vera, vera xassat liftħafna pi, s-ġivri kienu naqra d-fiċli. Għax inti tant, inti jekk għed taħdem, jekk l-emerġenza taħdem biex xifti ġifri sistema differenti. Imma dawk jek għed taħdem 12 l-sija, għed taħdem 12 l-sija full speed ahead. Iġfri tantem demand li inti mux biss l-ammont ta' sijat t-tal, tal kollok b'dawk il-sijat, kemm il-koll, ħaj kollok, kemm il-pazjenta għast jid-deteriora, kemm għandeg bżon nissolvi problemi f'dak l-ammont ta' sijat. Pero għasib kull kien fil-dinja, hija stressanti big bir. Iju, għalja, maċek. Emmu għasib li t mitigata l-problema fl-emerġenza u koll? U huwa wkoll problema ta' nuqqas ta' tobba li jkunna aktar tobba, li jkunu tajtek Magic Wand. U lajnej ma kif ħan tejbuha is-sitwazzjoni li żdid tobba. L-iktar ħaġa ethemm mhux ħaġa li ssolvi l-problema naħseb huwa li żdid tobba. għax inti jekk jien irrid naħdem tled duties fil-ġimgħa biex inlaħħak mal-ammont ta' li hemm mal-ammont ta' duties li hemm bżonn li tħol Jek kem iktar tobba jenħan kollin għadem d wahda fil-ġema. Jek pal-sem 20 tabib pal sebtar kollu numru li v-vintajt. <laughs> Umbati um, kollok 30 tabib, ma' għant għandek b-proportionate decrease in the workload. Mm -hmm. yeah, yeah. Um, isma, daw il-problemi jiprevalu koll eh, mal infermiera jow ma tobba biss? So, m minnix infermiera ġfim matanċi n-sanajt dwar l-infermija. Pero nistajt, eżempju, ma taħdimt l-emerġenza kienet ħafna mill-backlog kienet li ħabban u spazju u għasta infermija. Eċfri naħseb mill-rajtija naħseb li jem bżon u koll. Iba l-infermiera u koll edin fl-istess situazzjoni ta'kom li jgħadmu ħafna sijat, li huma stressati ħafna. Ija? diffiċli biex najtijena nitkellem għall infermira Imma nirrispetom ħafna, xna sepp għandhom xoll diffiċli u naħseb li ġili mu apprezzati, pal maħna maħna apprezzati, naħseb li għanna bżon jisun iġbdu l-istess ħabbel, għax l-infermiera u kol għandhom rati għolli problemi ta' saħħa mentali. Minnħabba tip ta' xoll, għax għatnaraw ħafna mill-affariet li għumma l-istess, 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 l istess fl istess l istess l l E t-lu naqra fuq dill-l-dieta ta' s-saxha mentali. Mela, kif s l-ewel, konetna najdu li x-xoltakum dġaw jitfa' pis fuq l-psikologija, fuq l-psikata tal bnida maċ. Ovvijant, t ma' l-aktar affarijiet diffiċli għal-bnida biex i Sofferenza u l mewt Iġviri, dġaw level ta' kumplessita xi proċessa l-moħ li il nies il popolazzjoni in-generali tibda ta' prezza. Un għandek li xwit tal ħin ċessif li tamlu. Daw il żewġ fatturi xtibta ta' rizultati jettetuna viz-avli s mentali ta' kum. Um, pala pala xoħl ġfri t għandhom għet mill-iktarrati rati għol ta' problemi ta' saħħa mentali, naħseb din di, di kienet uħadam minn raġunijiet għalix bdejna mental health of medics, għax em nix, sort of li t-tobba kullħat jajt t-tobba da' għista il you know, he's a superhero, t-tabib għatma ħajġilu xej, um, impervious to sort of any, any injury. Mentxie fil-verità t-tobba għandhom ratiolja ta' problemi ta' saħħa mentali u anka ta' suicidi, fjek ta' 2 to 5 times more likely to die by suicide t-tobba. U dinja rata li t prevali ma dinja, mux ma malta. Fed dinja. Meta ti kontrasta malta ma l-pijata dinja. Il-tobba f-malta ma t-tobba fil-pijata dinja. Jazistiex i analizi bejn da' un li jem bħala studi jem studi ta' Dr. Marilyn Harney li wera li level ta' stress u psychological distress u aktar u li fit tobba li jahdmu Malta kumparat ma' tobba li jahdmu barra minn Malta. u studi dwar burnout u ta' Dr. Marco Grek li wera u koll li għanna rata li ta', burnout. mela, un bad biex tkompli mal ma' mal li konnet najdu dwar il- dwar problemi ta' saħħa mentali, li li kħet jikontribuċu għal problemi ta' saħħa mentali, emmu jkoll li għandkom speċa din il-kultura li inti għallu dejsi tali għaddi ta' li jintom superheroes, jintom ġismom, ġismom tifmuħ, jintom tobba fl-axħar, fl-axħar, jintom id-da' biex tfej u n-nis. Biex ta' għallura jgħad-diffiċ biex dak li fit-tex lajnuna. Nazzat. li sadalli naqra d din il-kultura, kif tara timmanifesta ruħa, x ta' problemi, u x-xista jisir biex forsi din li x-tġi mitigata xiftit. Il-kunċetta stigma naħseb u għu għu fil-kultura għu li jena għu ta għu għu għu

ma' Malta zaħira, jekk sejra ximkien, ċan sej dil persona ħatarani, jekk sejra, li sejra, li sejra li l sejra l-emerġenza, ċan mm dibdon -hmm. n l-emerġenza, nis mm -hmm. li l-emerġenza. Inti li ma l istati jiprof xorta ta' mm -hmm. support, pero ma jintużax ħafna. Mm -hmm. Sfortunatament pala, pala popolazzjoni tobba diffiċli biex biex they not seek help. Mm. Um, Waħda minn raġuniet li semmejt inti li jiena tabiba, jiena naf ġismi, jekk t dwar depression, eżempju, jiena naf naf depression, naf naf kif tiġi, naf kif nitratta, l-għura għandin nitratta bil-mot li naf, naf jiena, mandiġ bżon li l-ek mm. um, U l-istat pero xajnuna jiprofdi,

m trainee support team u koll u dawn joffru servizzi li jajnuk pl mwat bżon biex jajnuk dak, il-ħin. So. Eh, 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 ma, ma etnajdu li servizzi jem. Mm -hmm. eh, Kju kollok ta' ti rendi kont ta' kemmu ma' tajbin jew kemmu ma' mm -hmm. accessibli dawn il-servizzi? know your food. Book your food intolerance and allergy test now. Browse <mics> Apex Media huma esperti fil-kamp tal-SEO għal snin sħaħ huma enu l-klienti tagħhom sabiex jitilgħu fil-quċċata ta' tfittxija tal-Google jekk inti qed tfittex outreach links, PBN Builds, konsulenzi u kwallunkwe xorta ta' servizzi relatati ma' SEO mela kellem l-Apex Media. Le, umma, mekk edin, iċfijumma ċessibli, forsi matanċi kuna nisli għafu bjom, pero jek għandeg għandek meċfijħassi per xaħat, t-tunti għandeg il-senjorsijak iċfijħafna minnis jajnuk. L-iċi ujli, jesu ħezit biex t mura l biex serviz u għal-problema, għal-problema, għal kultura għal-problema, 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 ċifiri, parti il-tiri part ta' kom mm -hmm. pala pa organizzazzjoni mm -hmm. u għalli l l kultura timbidelet na' ċek. Jina, xaġa li forsi n-nissi s-summatanċi għafu, mux ma għafu, s jafu, ma' forsi <coughs> ma għumma ma ta' xa. Mm -hmm. Li il-tabib u għu man, il-tabib jistajkun li għu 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 mar għu għu mar għu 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 it's something which għu heroes as omnipotent li jekk mux ħanajt tabib jistajkun kunajt minn kondizjoni ta' saħħa mentali jistajkun li għati l kondizjoni ta' saħħa mentali u saħħa fizika u koll iġfi ma isnat niskenmu dwar saħħa mentali um, iġfi it's, it's something which is normal imma we haven't normalized it yet mm -hmm. li jekk kellem il nafħafna kollegi ġfirina jajdu li jina kelli bżon imuran terapista.

Isu isu l-ofol ta' dil konverzazzjoni li għu t-tjajt għu t-nenduna, issa li isu li t-tjajt inti li jisma ħna tobba, vera, n-impenja u ruħna, vera, n-istudjaw ħafna, vera, n-nixti u n-salvaw ħafna bil-bżonniet ta' ħna, fil-fat il-meta referit, fil-fat il-referit għal-ġerarkija ta' mażlu li jaspeċ ta' xie kostet u xie b'nidem. U t-tjajt dilna, speċ daw iħtijġijiet bazi tal-b'nidem, min tom xe t-tejnuni biex jinnikun nistanadjom, kif nistanku kif jista' jkollu dan sense of belonging, kif nista' nkun dak fil-verità l-eroj li aħna nipretendu mit-tobba, najta li jaġvirin nħossa meta nidħol l-isptar unkum maqsu minna bliston istonku ma tafxet jinġri,

Mux għet n li taħta jammu kol b U s-sar il-ħin, mux forsi s-sar il-ħin, ħin li nibdew narfu anka l-umanita taħkom. Naħseb li once li jekk inti għandek tabib, tabib, jekk tabib minar l-umanita tija, mux tabib, iġbim mux tabib tajjeb, jekk jina biex n-empatidza maġħat, jrit nħossa li, jekk jina disconnected minn-pazjent, jekk jina. Mbħiċat nħos xħej, minnix ħan mod għamottajja bħala tabib. ċfir, naħseb iddo ħafna em-studji oħrajn li juru li waqt li during medical school il-studenti tal-medicina għet jitilfu l-empatija taħħom. minna l empatija. Kif għet jitilfu, xħet għu biex tintilef l-empatija? U għal il-proċess li jessu we want to harden you up li inti jettara l-kadavri biex t-trenja fuqom u t-tallem dwar l-anatomija. L-ammont ta' studi, l-ammont ta' fil-medical school u kolli għad fiċ li ħafna, ma tibda sekk traumek dik il-kultura li inti għandek bżon tkun rezilienti, inti ma t-sax t inti ma t-sax d bati minn A, B o C. jazisti jesisti punt fejn ti e, t negozja mm -hmm. l emozjonieti ti għak li, il-punt f-nofs l-urġenza, l-emerġenza, nasef dak il-punt b il l-ek li t-mewet l-eċtament, l-biza. U inti jettajt li dan huwa parti mit training li sir fl-skajjel fl tal-medicina li perom bat il-konsegwenza fit-tul taħħajja li t l-empatija. Għalfej tara problematika dik? La, kif, I mean, kif għattaj tintiġ għada f jekk jekkin għada ma pazjent, rrit rrit nuri ċertu għamon ta' konfidenza, rrit nkun naf xħet namel, rrit ma saċ involuta b-bota emozjonali ġvina, rrit nkun rrit nkun jemmek, rrit nkun kalma, u rrit nkun naf xħan namel jow kif għandin reaġi xħi. Meta jiġri l-punt fejjina minnix nempatizza ma' pazjent fejniex inħoss xejn għalih m'iniex m'iniex sabib. Kieku jista' jkun hemm robot li jagħmel xogħol għax l-istess l-istess ħaġa l il-fatti u tamal operazzjoni issa min-robot li operazzjoni it's the human connection that makes us doctors. fil xi ġimagħta jelu kell l u tal-Putinu bla pu il-ħiliet ta' Dr. Kalvania mill-onkoloġija pediatrika kienet kienu kol ta' sens ta' empatija li kellu dil-fakultà li jenduna li jisma forsi l il-lek il-pazjent ma' jistax juħarroġ mill-word imma jek għandu l-praċetta liħ u Kalvania jenduna li minħabba li kien ħoss ħafna li għal-dawet fall jenduna li jajlek da' jek parti sija

Jina kont għamilt studju dwar self-care fi xaħar uħra simbat mbatt nitlu fi għaktar tart. U sibna li 99% jahdmu il-full hours, fi l-etnajdu 50 sija, 60 sija, 70 sija, 80 sija plus. fil Iju. 98.4 biex nkunu għazatti. U l-istħarriċ għamiltu għinti okay. u. Um, Issa um, it rati differenti ma bewer u iħor jena 85 to 90% jahdmu il full hours. Mm -hmm. um, Il-problema jie li barra minn Malta Anka Malta li jem min uħos li jek, taħdem inqas, jek taħdem ta ta reduced hours ħat iġi diskriminat minnħabba ħabba xoħolok min um, inti ma tiċ taħdem, inti jazzin, inti jazzina għax mintix kapaċi taħdem dak l-ammont ta' sijat. Ġvi għal-jom tabib tajjeb u tabib li jista' jaħdem dak l-ammont Peer pressure, ġvi. Essenzjalment, imma ġvi anka diskriminazzjoni u koll. Eh, imma zewċ fatturiet, li li tiġi diskriminata għallur ma xertu ċertu opportunitajiet. U l-oħra jisu forsi tħoss ċertu ħtija li inti għazzin, isma l-pjet ta' sħabek, kollet ta' da' jinti t il-pisek, għatfot il-kulħata u jgħatmu. tħoss naqra, kif kien il mument tijak li d-deċidejt li jenat din il biċċa ta' karta? Kont mħejja li taf li ġejda il-moment? ħafna ħafna minna il xogħol ta' tabib u għallu xogħol ta' ħna l-Universita' jufwajsi kollok xogħol ma' jkun part-time, it's it the first proper job għalija kien għall-inqas. Um, u ġifiri kollok karta biex t-firma A o B, ma' tanċ, ma' tanċ jisakkont taf uh, what, what it entails, what it involves. Um, yes. Ġifiri <laughs> jina il-lina, t-kullħat ħajazel -ha B, eżempju, għallu B ġri mort mal ma tendenza. Forsi na' najdu li jiena forsi qed niskellem minn pożizzjoni ta' privileġġ li jiena m'għandix tfal, m'għandix familja, m'għandix diżabilità, mentri hawn tobba li għandhom tfal familja diżabilità, eccetera, li ma jistgħux jaħdmu dak l-ammontasijat. Ma ħna jidhom għażenin, Mm -mm. Eh, pero metta t-tħattu bejnietkom minn mm -hmm. tommi t-tobba mm -hmm. xa dan huwa għwa li bejnietkom t-abduħ tas-sijat tas-sijat, ta' xolet ta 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 xasif mm -hmm. xa ta' abduħ metta t għaddejn għas pjanċa u tħarsu u leġurġin biex ta' ikun em ikun dal-iskambju ta' ekunem, ekunem dalis xa, xa, xa t naħseb ikun uh, hemm momenti speċjalment f'nofs ta' lejl li tkun inti u l-kollega tiegħek -tib xat, mm. u tibda tgħid jiena xħetna għall-bidejja x'ogħol għażilt. U naħseb tiġi in part from sleep deprivation u in part li inti tant jiena nħobbu ħafna xogħoli imma tant tasal salf puntajja li li tibda tajt għalat qed naħdu dal ammont ta' frekwentament tasal għaf dal-puntajja għandi. E najdu tled-darbit derbis xar Imma s fil verta S-kont, ta' t-diskrivi l naqra dal-punta' jgħek t-għun? nista forsi n-diskrivi l-għol t-għajt pala tabiba. Ikkun l-għol x-xol t-għak, iġ l-għol xol propju, u f-da' uħdan studenta la' dan t-tabiba. Iġ-fi għandek responsabilta' didet 100,000 times u l-ammont ta' ta' nis li għati dependu fuqek, l-ammont ta' pressure li jem, l-ammont ta' xoll, li jiena rrit namel kollu għax ma jow mandiċ l-skills, jow mandiċ l-konfidenza li unbat jiena on top of that naħdem daw kessijat kolla li tasal f-punt fej marriċu mor xoll, għax jiena inħos li tibda tħossok inti difettu zambat mux il-sistema. U kien hemm iċ punt fejn taqt nitlaq mix-xogħol fluwet literature x'un bad tibda tħoss l-ammont is-sens ta' burnout li jena minix kapaċi nagħmel ix-xogħol għax minix qed nieħu xejn mix-xogħol ix-xogħol huwa tedjanti, x-xogħol huwa boj. Ma kontet tagħmel li tieħu mix-xogħol. Inti tkun trid ċertu sens ta' sodisfazzjoni ġifi mhux immur ix-xogħol nikteb in-noti u mmur id-dar, jiena trid li tinteraġixxi mal-pazjent li tfejjaq pazjent. Li mux kollum kien ikollok, forsi, t tibda mux kollum kien ikollok dik l-opportunita. Interessanti, dik l-interazzjoni. Ta' meta tasal u d pazient, pazjent, pazjentet jellek xie għandu, maħu kibda jahdem. Ija ċetan, t-spieċta dik l-noba. Kif t li għante? Iza' xie tibtaġi k u ħata' għada? jina, eżempju, um, l-emerġenza naħseb li ktar dal li dal-feeling li ġi pazjent ma tafx xandu, t-prova s-sib u tar kif ħatajnu fl-ħar minn l-ħar. Jina, jisu, escape room, ma nafx ġelix ta' escape room. Um, li tħalt, ximkien għandek ammont limitat ta' ħin biex jissolvi l-problema, u tħoss dik l-adrenalina, tħoss dik l-enerġija biex inti solvi l-problema. U kull pazjent -di l-ek dik l opportunità biex t-parteċ l-sfida. Skont fl-imerja tkun, jek t-najdu l-emerġenza l-empju jiju, ma mbatt jem departamenti jem f eżempju, xikultant skun iktar t l-bicċa, xikultant smur tam l-ġurnata t-ħoddem l-pazienti, eżempju. Mistoqsija forsi ta' digressjoni ma' stramba. Jabba din il-kadenza autorevoli li kollu mit-tobba, ma' tiltaqa maħħom fil-word per eżempju jew fl-emerġenza biex ikollhom din il dan it-ton ta' kmandant ta' vapur. Dik xi ja għalmukhom? li għandek li inti għandek bżon turi ċertu sens ta' autorita, mux ċara li jessu tuqot l u tritt jessu t kif kifħa turi l-konfidenza, I mean, it-tobba jafu ħafna, ġvi it-tobba tal prattika u ħafna studja u ħafna għandhom snin u sijat t ta' esperienza. ġvi mux ħanajt li li it's just a show sort of, għax jen kiko għandi bżon xaħġa moran tabib. Imma e momenti fejman man konu xnafu xanabdu namlu koll ġvi. Imma, pero, pero, u li tiġu mħarġa li il-sens ta' autorita li jintom turu jisu għumbat minn emmek jimbet ċertu kalma mill pazjenta xħajta u u xaħat li għafxat jiġri. U il pazzienta kun jekxej naqreg trattabbli trattabli għall-nqas isteriku. huwa parti il-mittalim ta'kom. Ah, importanti li inti zom ċertu għamont ta' professjonalità, li turi ċertu sens ta' autorita, ċertu sens ta' konfidenza. Iħġa ġamalma. Iħġa. Mux kolla speċan t-sertajt għandkom dak tip ta' karatru. U tipo uh, jiswa feedback loop ta' kif jek kollog del il-karatru, probabli ħat tabib, għallura meta ta' mbatni l-ta' għamijak l, l emerġenza ħaj kollog dan essenz ta' Captain Findus. Saves the day. Tiġi mill-esperienza u koll li tiġi mill-ammont ta' tajf ta' knowledge li kollok u tiġi mill-esperienza li Kiena rajt pazjent u jħed battak tal qalb għan panikja, kiena rajt elf pazjent battak tal qalb mux għan panikja, xa' għamil Kien jgħam moment meta ta' vera panikja? Sa' kem ta' seb, għamil klara Ma' ti xrobx, ma' xrobx, għatli. għat ma'

Aqsam um, maħna. Emm, miktar minn wieħed tant naħseb li imma ħana jdu għet l-emerġenza. Um, li kollok pazjent qed jiddeterjora qudiem għoddim għajnejk u li m'hemmx li ma nistax insib il-sin fi fiex iktar tiktar superjur minni biex jiġi jgħinni u jien qed nipprova nimmanġja il problema waħdissa kemm jiġi xi ħadd t t t dettali u jannu ismu fżadiet, jannu jismu minn fejkjenet, ma situazzjoni, xkienet? Pazzient li, li ma, ma kwon nix nafuxandu da il ħin ġveri kellu kellu kell kellu l-pressjoni baxxa, kellu qalbu għalbu maqqa t li jagħmlu għan stable fizikli, um, u ma' Mannafu xanab donam, jiena, t-għanaf xaqat namlu. U dakke il ħin minn kħellem ma tkunx s-sebt xħalix, minn kħellem ma tkunx s-sebt s-superioriti għak. Ekkol nis li kunu tal-istess rank tijak, kif t-istat konsulta maħħom? Tipikament, jek kħiċat u għal-istess rank, inti t-konsulta dija għemma xħat li uktar s-superioriti, f-għagħu f-għal-sistam jgħinu, jidħlu l-labbra jgħamlu l-kanjula, ma pala actual advice consultation kun xaħat iktar super tipikament. Ma ma tistax biex ta' parir il-siħ bekk so tu spikax forsi da' di situazzjoni forsi ġilera. Tista ma jkun parir informali. Hemm differenza t-distingu bej parir informali u parir formali? ċini distinzjoni Le, fil-sens li jekkina

u, u eventualment kif svolġi l-istoria um, eventualment unbatt kienem seniorġ fi u uh, enna biex n l-problem u sebtu sebtu kaptu ta' xkienet biex u jħor u <laughs> xkienet ċara <laughs> Pas. komplikata Pass. mela mela għajr ajre la' fferd soċiali soċiali s-taqn tħuħna u kuali nistani maġna li

Aħna, ovvijement, meta t-mur id-dħar, n-ti xħolak mux less, n-ti għandak il-training program, n-ti t-mur conference, t il-courses, n-ti t-tamal il-studio għalik. Imma, jekk jirna x-ħilak il il-ħin. It is something you can pursue, obviously. You're single, imma, if anyone's. Għanna, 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 għanna,

Naħseb diffiċ li kollok ħajja soċjali, le? Ma xorta, minn kaj li inti speċta jek tkun trit, ti prova, eccetera, eccetera. Pero, jem ċertu għamont ta' stress. Le, inti bdej taj li laħar darba li anka per eżvi mur id-dar, tu bat t l per eżempju, għaw l-biper għaddej, per eżempju. Ixta ħafna me moħak u okkupat bej stress, il-xol, il-ħtija li forsi mamliċ karta kif suppost, l-għalli għadda ġetterġet Aha, le li inti għandek xoll dejem ħajkun f'moħħok. Ovvjament, meta t-tidra ktar ma t-tidra ktar, jisak t-tallem kif id-zom ċertu boundaries bej xol u bej il-ħajja ta' dar Li xaġa li t-tallem ta' inti, inti f-fittix ta' jnuna? Pala saħħamentali. Saħħamentali le minn dejem konti ċfi, għabel ma bdejt il-karriera il, il medika ċfi konti ġammar in terapista u so komplejt ċfi throughout medical school u anka in, as a doctor ċfi I feel that it helps me a lot u minn jgħajt li pala, pala healthcare worker kull għandu jifittax lajnuna, għax tanta u affarijiet li it, you have to. It's, mm -hmm. it's, I would recommend it to everyone. Imma, mm -hmm. you, you you have to as a healthcare worker. Għan sta sifti ta' fart fuq l-esperienza ti għak bizavi il-terapija u l-kura ta' saħħa mentali, jow l-indukrar ta' saħħa mentali. Biex, ovvijament fejt hosli, jisma, t-ndaħalx, t-ndaħalx. Il-kemat li li l-ek? Kelli naħseb 12-13. 12-13. U jirek dejem mal-istess terapista? Biddilt f-sit. Biddilt. Um, u għalfej biddilt? Um, Isu kienem periodi differenti ta' ħajti, kienem ġili kontu għaf, tum bat il-rejt komplejt, għamilt zmin ma' t-terapista partikolari u kol minna xie ħames sitt seba snin. Kienem zmin fejk għajt fe fe ma' s-sess persona. Fej konti ktar, um, fej terapista terapista apesta forsi ktar konsistenti. Mm -hmm. um, u xtibdil ta' għara fħajtek, meta ta' terapija? skont li merja tkun fittax, fit-teċa, kont mistija ħafna għatu kont id U għad nifti, tifem, ma eżempju, kont 15 u kont ħajkolli d-l-opportunita ma konċi namela. Ġvi, parzialment namela għax nafli, li għax ħagħu li għand passjoni kbira dwar u xħagħu li għand bżonni t-kelmu d-dwar. Imma għabel għasġvi nisċi il-ma minant tal-ħanut ma kont imur. Man bas ju compound that with medical school. Medical school għandek li stress tal-ezamijiet u l-stress ta' risin l-axħa ma' da' xol, ma' da' ma' da' xol. Fi għandek ħafna stress, ħafna pressure li it helps to have someone who is there to support you professionally, I think. Ma' di tal-mestijam. Ma' t-diġ, li inti na e-mail biex tajdilna fuq il-situazzjoni, البيره حلت اينا التحديده كانت وحده mm -hmm. وحده انيماتا ولوم اداوك جري بلا دوبيو. يو شو كبيره تاع في الرلاسيوني mm -hmm. مع mm -hmm. من الترابيه Probably, I mean, kem il-fattur li nagbirit u koll ġvijek kelli 13 sena mux bħalissa. Imma ħafna minna jgħja kawza ta' xoll li kollu li ħdim t-ġvi in-terapi. Tal-ġen, għajt, il-rakomandazzjoni l-istess, jgħinu għol di terapija meta kon zaħir ħafna, naskelli 11 sena. Ok. ċaħġek, ma stawx s Kaptu, Uh, but, insomma, kien fundamentali ħafna li namel ċertu wimpen, ċertu xol, kelli terapisti, kelli psikjatri, xtaqt um, forsi mistit, ma nafxajt l-episodju ma Nigel mm -hmm. Kamilleri, spiċta M-zona nektar ma nafx jek immellu rawx laffariet minnaħat tal estat frazzjoni mal-saxha mentali, pero niftakar li kien għalli li konsolentu jħet jara l-luf ta' pazjenti fil-sena, di ovjament diffisni ġviri, u għal-fejt għax jizu li din il-problema ta' nis fid professjoniet ta'kom li għandhom workload wis nrb mm -hmm. t-prevali fl ma kolla mm -hmm. u jieta detriment kema t-tobba pero minnet jisma eh, anka l-pazienti għax fl-axħar mm -hmm. l-axħar jek jien ezaust blimxur ta' ta', -ta, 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 -ta servizz għandi kualita għat majna memx t oħra. u semmet li u kol kont

T-mur t-kun x-xol u taħbad bil-karotza ġveġrat il ħafna nis li naf. ċaġa li ħaniprofaw namlu studju dwaraw u kollax maħfux il-numri maħja ġveġ anekdoti li madz veri, veri prezent pala, pala, xizmu ħana jesu il-norma li normali taħbad bil-karotza, mħiġ normali. Forse x li ġili għamlu barra m li uffru pal-taxi voucher ġveġ kelli d-djuti li unħossu maħi zaċin suq id-dar, mux ħan provan suq id-dar, xnaf li għandi taxi oġri t transport li ħaj wasalni id-dar b-mods iktar sejf. Le uwa, fil-firmati għaj ġenna li jinti tħalli li li għad depravat mill-irqat il-ġurnata u nof x-xol u t-tfaw għara stering ta' karotza. Fisċa, la' la' u ta' jgħen, la' li jgħet s u għafnin għastajjeb għal-pijja ta' s sewija ta' n nis li kun għedin is sistema ta' trasport, taf għanna jorqot u ta' jarxat fuq zebra crossing. Taf kif. Iġviri, memx tip ta' ċaċa għet jisa jinkisru għafna parametri li u ma' ovvi u. li forse nistanżi, interesting fact li metin t-tkun il-ek 24 ma torqot, għandek l-istess ekvivalenti għal ammont ta' alkohol fid dem li -so. er ma' is s-suk. Iġfijak, jekk jina għan mus-supasnu za' driving license, u tu mus-supasnu za' medical license, jekk jina għandi ammont ta' alkohol fid dem ekvivalenti li ma' tistaxi s so. Iċfi. fil-fat dik fil-fat dal-istudju li xtaqt li forsi għadda li sib. Naf li darba xe darba jow rajt xe ted tok, jow kont xe toqba tal-YouTube minn dawk li nħob n-telefjom. din il- Dan il-kontrast bej l-effett fuq il-moħ ta' depravazzjoni tal-irqat u x-xorb tal-alkohol. U meta um jekk dak li għetnajdu għu għamennu, um bat t-tfa fissoma il karozza u ma li dejjem jgħamlu un u u Dawn il-problemi li għetni t-ħattu dwarum, li t-tkelmu bejnietom, bejnietkom bħala bħala nis għom. U xtajdu bejnietkom, sens għallim konklużjoni taslu. l FM, tal-gratti għalin għas jaqbel l-sistema għanda bżon tinbidel ma kif għat timbidel sistema Ma t x minni, t-dependi minn nisli li għuma fil-poter, forsi. U s-forsi ċi kultant jessu nis li għuma fil-poter jkunu insow xieġifiri tkun adek kif t-bdaj u tkun junior pala gratt li li sort of uh, normali it kun kind of yeah, lissa it gets better, chara temporanja, xarra li kuħat triti minna, memx ta' deal with it. U <laughs> um, mm. uh, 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 Jistakun għafna ħafna elementi għedt klijem, u u dawn ukoll e jistakun jista' sens tasma, jiena għandna ddejt minnha dix min. J'irai ma u koll, wkoll biex anti x'jamlek speċjali. Ovvjament u ħsib bazwi, għax inti fl ħar mill-aħħar ċittara l-an aħar l-an huwa li kollok sistema ta tas saxħa li hija

L-naf bjom jina mux partikolarment l-naf minn jiprofa forsi għajja marfin, ma bħala xarratan ġibli ma naħsebx li kienem jow ikunem. Ma ġili tħaddit ma xaħat li huwa forsi superjuri għalik sistema u t-wagġiba ta' dawlu huċi tkun. Jina li kont t-ħaddit kont għattilom sort of ħafna nis li għadhom jibdow f sena tiegħi kienu kienu overwhelmed, kienu t-sibu l-ammont ta' xogħol li kien kien kbir ħafna. U xtaqna naraw forsi jekk hemm xi tip ta' support li un noffru biex innaqsu l-workload. Però li kienu u li huwa normali li kuħat trid jgħaddi minnha. U li it gets better, it does get better, ma t the point. Jek jemxħadu għazin ar-dun so u mela, parti mill-ħsib nista nissimpatizza mi għaw, forse nifem li element li huwa isma għanti issa tabiba għan bżon t-saxħax u għan għan tajjeb, semek tajjeb naħseb, għax f'kas ta' emergenza jenni xteq li kunem nis li kollom stamina mentali kbira, emozjonalment kunu tal-azzar, fe eccetera, eccetera. Pero il-problema u li dak li stħarriġ biex samma enti tasal biex s-sir dan il-superhero. Etik, emżewġ vitmi fi f'dif din is-somma, u u għu enti, li taf minħabba l-istress eċċessiv li da muxa t-sir xie t-swir fik li huwa bximot irregolat u mħarreċ u tu il-pazjent sewa, għaxekina inti sena wara sena wara sena rip il-breakdown emozjonali u mentali u fl-istess jina l-pazjenti mm -hmm. il-pazjenti mu mħiġa tiħdu laqwa serviz possibli mm -hmm. Allora, meta jidu lek isma ma di taħdi taħ. Fiexa mxur ta', di ta. Mm -hmm. sure man dek pool, anke jek taħdi, jena eh, għaddu għaddu t-istem għaddiet. Mm -hmm. Pero xorta sure ta' jesistu pool ta' tobba li għaddejn minna, u jekk jena eh, li liktar ktar ħagġi li t-interessa, forse jena eh, li bil tobba ma' jinteressa mm -hmm. Dek il-pool ta' tobba li għet atu... farka ta' dak li staw jgħatu minn ħabba li u ma' daqsek stressati, stressjati, eh, għedin għedin jgħadu servizz għazin il pazjenti dan l-argument li għed t-proponi jendi għalija ma jraġiġ. So, ma, xaktar. Imma, t-sassin, jistajkun li għadna ma salnix fil-punt fej għed għadu servizz għazin. jgħum jumbat tibda taffetwa taffetwa l-superjuri meta ta' t-servizz għazin. Dement li għahna għadna t-namlu biex niprofa n ma namman ta' xoħol u ma li għanna namlu ma li l-għom muxa t-taffet għom. L-pazienti muxa taffet għom l pazienti muxa għom. Ma inti li kunem momenti fej, per eżempju, tara, kun tara ta' dem ta' xaħat, kunem xaħat li kun marginalment, forsi naqra ambigwa, ma minħabba leħja tajt, u leħja ta' u tibqa biex ta' dik reqqa reqqa et-tonqos, minn dak li nistawna tu l thankfully, jow forsi ma nafx bjom għadu maġara xej gravi. Għax għaj iġfija mis-saxħa tal-pazjent u mis-saxħa tal-tabib u koll, iġforsi ma incidenti li ġraw, jow forsi jilom iktar mill-li nafuli jow mazbal jew jow traċed jikbar. Ba, jentom xħet t-proponu? Li first and foremost naħseb il-kultura li kunem sistema, kultura li jekk jiena ħanajt li qed imbati minn xaħar jekk għandi problema ta' saħħa mentali ħaj jkun hemm xi ħadd li li qed jiena għajnuna li għandi bżonn u li mhux ħaj jiddiskriminani. Jekk kien qed ngħid li hija stress jagħta x-xogħol ħan kif nistgħu nagħmlu biex ngħinu dak li jkun ġifi awareness u n-nuqqas li naqsu s-sijat tax-xogħol li jew li għal inqas jekk qed naħdmu tnejn u tletin li ma naħsibx li għandhom bżonn naħdmu tlejn u tletin sija. Għal-inqas ikun hemm

Zul Vinja Caprici bajabram ġewa għawdex għall-lif jenġobniet lahmijiet imbejet kifu kol u għet mill-whisky favoriti tijaj il-ġeriko tal-Los Distillery. Idħol www.vinjacaprici.com Il-ħobza tal-Malti, il-ħobza tal-Malti. Menant? il Maypole. Eh grazie Talia The Sea Goodwin e tutti gli italiani si interessanti o ferm inquietanti o call naħseb kien importanti ħafna li, li namluha din il-poddata. Qabel e ma nkompli nixtieq nirringrazzja l li li sponsors li jgħinuna lawm dawn il-programmi, dawn huma e Derek Meats, il-Hungry Hippie, il-Browns, AFX Media, nir-ingrazzja l-Vinja Kapriċi kif ku ukoll Stretta, grazzi il Maple, Garmin, kif ukoll Kutriko, E-Cabs li bladu dubju għandhom l-irħas prezzijiet fissu f-malta. għawdex kif ukoll li Circle basikament iktar materkeb, iktar terbaħ punti u għallura dejjem il-prezz tal-rikba tonus. tonos. Għabel ma għaw, kif immaġinajt għaset tkun l-esperienza tkun dawek għal-podcast? Ekk, eżat. Eżat, ekk? Bejwet u L-aspettativa, int laħet, ma kienet l-aspettativa? Le, li ħan għawek bil-edan t Dil-problema tal-empatija, naħsepp. ċesmu, uh... <laughs> <laughs> uh... uh, le, sens, ta' kellek sens ta' anticipazzjoni, tipo' ansjeta' se sepp li setkun diffiċli mm -hmm. se li li t-esprimir uħek, tkun sepp li t s-seppruħek komda. Ek. Le, li Sens ta' ansjeta' li s-ni ma'

Tbati, tbati oh, minna di tal-imposter sindromet di. Naħseb, pala sobban batu minna n-ġenerali, li jessu nti, minn li tkun il-ħat, minn kja tkun gradwaj ċorta tħoss li forsi jena minn xtaj balda x Għax fil-verta, hemm ftit kultura ta' isu bullying sa ċertu livelli, isu. Jekk jenħan saqt iġħat l-opinjonu ħajdi mis-sekkon ta' fadi, n-inserita' u l-affarijiet. pala tobba. Ija t-wagġiba normali li t-rġivi di, mis-sekkon Ma' impossibilta li li ikuljem xaħat li għajdlek mis-sekkon ta' fadi. U jinti dik t-interpreta' pala' bullying? Tista' tkun xaħġu ħara, tista' tkun li fikna ra' da' nara potenzjal li kont nistenna li jistra' jinti kont Imma meta t-fessens, persona ma tkunx ta' fafna drabi, kiet nġemper konsulta ma ma xaħat xie specialti uħra u xaħat li uktar ktar superior minni, mux ħajkun jaff minni jena, ħajkun jaff xe t-nsaqsiħ. U jistajkun li jajdu lek sort of le, like, mux mux ħanijnuk, in a way. Indirectly dwi. Bizri, forse dal-element ta' akrimonija, mafx. Mi fejt imbet taħseb? Dik de, de, il-resposta? Um, Tista tkun rizultat tal-persona ta u kolli jastressijata forsi daqsi. U jista jkun parti li partim il-kultura li jgħak jina konsulent jina specialista jina naf kollox mm. li li kien jgħamlu li jgħak l-għor il għana melek il-ħattijħor. Għamħafna dil-ħagġa li jgħu throughout the generations Isu jina batejt inti bati, jekk anka biex tal l l-istudenti tal-medicina, t imbarazzom u d Naf li element min dak li jett tajt minn dik id-dinamika li u għaddan ġandi pero tara element minnu li toħroġ toħroċ minnek laqwa sura. Jiena personalment nishtiq li jekk hemm konsulent nishtiq li nirrispettaħ għax huwa persuna għax nirrispettaħ mux nirrispettaħ għax nibża minnu. Ġifieri jiena bħala studenta kienem konsulent li kont nibża minnu ma konx nitkellem. I don't think it makes you a better person as a as a jekk jiena xi ħadd jitfani putting me on the spot u qed jgħidli x'inhi risposta xin risposta xin risposta. It's not making me better, it's making me quasi traumatized mill esperienza li għetna għaddi minna. Tree, don't say it in that way. Nasab li, it's a community, you know, it's a medical community, għam ħafna nis tajbin, għam ħafna nis li jiddu rġiet il-ħatti għaru, nasab li għanna xurxin fl-ħar mill ħar Ma taħsab li parti minn mill-ħsib jistajkun, għet niplova nifem forsi li għem elementi forsi għet iktar benevolenti, iktar mill-li sempliciament issues ta' status. Li forsi li la kati provaw jara ma ta' tkun għadek et studja li isma inti il ma ma momenti fejn l ta' kunu verament urġenti u inti dej kollu tkun vera kapaxi ta' negoċi għal pressjoni u forsi part minn dak it t għak ta' tabiba huwa li jitfawk taħt pressjoni u d-dim kull Ta Taħseb li jem dal-element Em dal element ma li u għamotter kif taħseb dwara, għax fi sens tobba u sens tal-medicina u ma resiljenti. rezilienti, għan forse nirom ċertu għamont mu ma rezilienti, studjaw ħafna, ħadmu ħafna, tjaħmu da s-sijat, għal għalxejn niprofaw najdu li ja problema taħħom, hija problema, sortu it's a bigger problem li. Li jgħab problema xi xini problema taħħom? Kwalunkwa ħagġ, vjek jina kopja nikkopja ma' namonta pressure. Miex mhix minħabba diffett fija hija sempliċement hemm wisq pressure ma jsaġ ikun i daw it-tobak kollha huma kollha diffettużi and sort of things. Isma' ilma te ilma. Ilma ma ta' saloha. Lagħha konitħaqgħu x'taqt il-ladel fit-trix libriċċa biċa studju li tikkuntrasta l-effetti fuq il-moħħ tal-alkoħol u tema Right, right. right. eh, l-effetti tal-moħ fuq eh, l-effetti tal-alkoħol fuq il moħ kif ukoll il-deprefazzjoni tal irqat Mela, nah. eh, being awake force, mela, nah, xin il website għad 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 CDC CDC għad mm -hmm. għad Center for Disease għad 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 Prevention. għad eh, No way, I Fauci Fauci Okay, irrelevant information. Nah. Uh, being away for 17 hours is similar to having a blood alcohol concentration of 0.05%. So it's, it's similar in what way though? Okay. Uh, the, the level some countries use for drunk driving violations. So after 17 hours, you shouldn't be driving. Um, according to certain laws of certain countries, being awake 24 hours, all right, um, is similar to having a BAC um, uh, blood alcohol concentration, all right, of 0 0.1 percent above the US uh, drunk driving level of 0 0.08. This uh, is um,

Self-care tnaqina iddu ċifri monta l-amontal mal-li xorbu, l-amontal eżerċizzju li għamlu, li kħen nutrittif, ecc. ċifri mux biss amont, sort of affariet sort ta' mental health, anka physical health. U rajna li tobba f'tit the xej pratikaw self-care, ċifri 2.5% ta' tobba tal-grattijaj rarely or never practice self-care regularly. 2.5%. Ezzat. 2.5% bis jihdu xsep il-self-care on a regular basis. I t-istatis pero na iktar xie xikostitu xie self-care. So per esempio jett eżerċizzju. Eżerċizzju għandek il-WHO recommendations ta' 150 minutes of exercise per week. Fil-studio sana, 20-22% bis mit-tobba

Kem t-ixrop ilma, kem Water consumption, what now? Water either. and food, nutritious food. Ok, għan, all right. U irqat. Un bat għandek il sort of mental aspect li being mindful, being aware of your feelings, of your emotions li għandek il-ħin mil-ġurnata mil tu. Għanna li rajna kien mindful self-care fi li jena għet N-għaraf l-emozjonieti għajet, jek kien għandibżon n-ipkijet nħalli l-ħin għalija biex n u l-opportunita biex għaj go against the sort of. I-sib spazju biex t-relata ma l-emozjonieti? Eżat. L-iktar wahda soċċettiva biex għam minnom kolla, għana n-immaġina. Iktar diffiċ li il-metrika ma nafx kif s-sett kun, għalik. Pero eżerġiċi uħemija uħamsin minuta fil-ġen. Kemm għandi bżon ti xopil ma naħseb. 6-8 kaps. Zew xlitri u nofs, leħġa ġeħi ġeħi. U kem ti kol ikel bnin? Mm -hmm. Kif kif tkejlu għar? Kem suppost ti kol ikel bnin? Mafx mafx li għam. Metrika ta' għakom. li saqsejna fil-questionnaire li għakina d-validated questionnaire li I eat a variety of nutritious foods every week. U ta' ta' strongly agree, agree. Ok. Alright, so ħalli tal-min, speċa kena ti partħeċ bħabbiċi għajd lek u xaħsat, mużan ġuġis. U r-qat, kif kajl tu għuħ. Nessa, qat fil-studio tħana ma kon marajniħx, zabit ironik. L-skajl li kon għet nuzaw ma keneċ t-inkludi r-qat, u maċċin xsibna fuqadna kama ħana stupidi. Jaw me taħla kontu għet tamluħ da s kontu għajjeni. Iva, probab dejem, ġibibib bil-fors. U x-xiskob me ta' dan l-studio? Li t-tobba f'tit li xeji pratikaw self-care, t-tobba tal-grattija, x-fimna t tobba n-ġenerali, li ħafna one of the main reasons, jt-manni x-il-ħin għal-self-care, ġvija kiena kelli ġurnata x-xoll li kiena diffiċli n preferi m mur id dar un urqot mill li mur id dar un għamell x x x x U li rajna u koll, l-interessanti kien li 40% tal tobba they don't derive a sense of purpose from work iċvi ma' jħossuċ li xogħol ta' huwa meaningful. Du dikija t-kontribuċċi 40% t-kontribuċċi għal-burnout un bħata Inti għal-fejdeċ li t-letkun ta' Le, famina fil-passat fizik kien jadobni U xtaqt namel xarridu la theoretical physics, theoretical mm. physics ħafna teoriji, u s l-anti għajek taħajti kien l-insip il-theory of everything għajdu, la li theory li t-kombina, I'm getting to the point, taħx, it's t-kombina yeah, yeah, no, il-quantum um, il physics mal-general relativity, ġifi, okay. it's two major theories in physics. Um, pero,

Um, ilu <imitra> <yulu> ma jkollna breakthrough serju fil-physics. U la <imitra> jkollna l-breakthrough serju fil-physics xan ifmu ġdida fuq l-assistenza li għatma femna. Well. And we might be on the brink of it, but we might also have to wait another three centuries. So, ok, mela kellek din ħajra l-sepittiri of everything. Dejem ambizjuza kol. Iju. If sens, u ma l-kull min il-fizika na għasab li għandu isa il-World Cup. Aha, sort of. Aha, it's quite a very big discovery. U I'm going to discover the theory of everything, I'm going change the world, kont il-dajra. Un bat kont, moment iktar I think I'm not going change the world, what... You know like jakinsir ta biba, I'm gonna change the world for that particular person. It fiekin mm na ham fejek you ha han i call interaction miya cliya meaningful, yina m chance li ha biddilla kaitek And that's your world sort of. And I find it a bit poetic, so. Mm -hmm. So it kun uh, agent talbla. Yeah. You know, Al I'll ċirri emmek, xoħ għagienet jismu ma nistax nbiddel b'kif id-dinja t-perċa biex li l-anifisa, ma nistax nbiddel il-ħajiet ta' ndubbi bivari. U għaleg b'dejt, pala t-bibi. U għallura, il-tabib, ju t tabiba meta tkunat fittesh ksajjaħt il-għanti d-meaning? Di, t meaningful conversation jow t-nejn il-pazienti b'simot jow t-pazienti jelleg grazzi. Komplissan għas-sanajndek. Zom leġ, bat-tisu digresjoni ta' eħerwa. Ġvri, aħna, meta aħna bħala pazienti ta' kom, nis-komuni n-duru f-għort, għrazzi d-għort, istraveret nħosni għajer. Għalikom, dik tfisser fisser xaħġa, jow tipo, ija ma' għabiz d-barraċ għandijan ġnamlina. Muxa għat-tkellam għal-kulħat, mjena li għat ħafna x-fat li x japprezza x-xol li għamilt mijaw. U forse mux d-djemi konna d-dak-sens ta' apprezzament darba, konta għad għad duty U kien hemm pazjenta li jemba. Kienem għad-djuti, d-l-pazienta uffrit li jemba. U jina dak-il-ħin, ek, as kont nafxaqban għamed, d pazjenta pazienta li jemba, għaw. Kienem x-ħatat jax dat-sort of sens li wow, thank you. Ċar ridikola, ma vera, vera, għassi. Għamlet impatt emozjonali, għamlet impatt emozjonali. Għalfej taħseb li laqta ta' għdażek? Naħseb il-fat li f'didjuti jina l-njaddijat minn siħat, minn sijat, whatever, kem kontinni, u ma saqsini għek rajt, u di, sort of, bil-mod għamlet għamle ċaġa għal-bżonniet ti għaj. Eh, taħib, forsi għek għetni tal-muġaħġa aħna kif għanna nġibu ruħna maqom. Bixa l-umanità taqom, mm -hmm. lef l-axar mill -axar. mm. -hmm. li le... tajjeb narfukom li jisma li jatna prezzaw li għamiltu tumana, kem forsi tajjeb l għajetna dak il-ħin, biex l-għun verħoġi għas nitkellem Pisa... mm -hmm. għas tajjeb. Bixa, tajjeb li le... Forsi ikulem dal-proċess naqra edukatif u kol permessa din il-konverzazzjoni għal minnet jisma biex it-tobba nitratta għom iktar ta' bnedmin. U għajmin jena prova nifem, nifem, eżempju, jgħak pazjent ilu jistenna ġo waiting room satajn jow iktar. Tifem li kun frustrat, tifem li forsi għajkun sit arroganti, ma fissess il-pazjent li tifem li li jgħina għetni plan l-ħajja li nissa. U ma stax namel iktar minnek. Kif t-negozja ċa t-arroganti? Ne, ti' prova t-fqa kalm u kalma inti, ti' prova t s-situazzjoni u li jena t-namel laħja li nistan dek raġun, nistan immaġina xku kont f-situazzjoni tija, kina u kol kun frustrata bħalissa. Imma memx bħalissa dek s-situazzjoni ma nistax namlu xeħt, l laħja li nistaw. Ġili taħseb li t fil verta kiena ċarra li xsib, tiġvi flowet la ċur, kiena ċarra li konsidrajt ħafna li ħanitla għax, I'm not coping, I'm not good for this job, għax inti għaktu ta' xsib un bat, ma ta' li x xol, il-problema jita xol, il-problema jien għax daw n-nis, kullħat ta' ti kopja, ek donnu n-zomma. Un bat, fil verta kiku, ma' xinkun, jek ma' Ma bħala tabiba għandek lażla li tmur tipparteċ paf sistemi oħrajn li l mhiex tutna tista' tmur minn Malta, tista' tmur għat li lejem ħafna toba li l New Zealand, li tmur l-Awstralja. Tikkonsidranti? Mija xaġa nikkonsidra sa forsi mhux issa forsi fil-futur, imma naħseb li se żomm sul options miftuħin issa. Mux għet najdu li barra perfetti laqqas għaxan għal-Ingilterra l-strikes għat-tobba bħal-sadri u kollem il-problemi xe jitolbu? Pay restoration. Pay restoration, iktar flus? Li, umma l-flus umma li, sort of li, l-argument taħħom u li l tal-ħajja, sort of, zdiet u l-flus taħħom il-paga baħt l sort of. Li l-għoli tal-ħajja xe ċa inkredibli għal-Ingilterra bħal L-ħardar bħan ser tajt Zewġ dokumentarju u għal ITV u liħor nsejt l mkien b'dow jispiegaw l-istatistika bħal-issa orrenda. Kerem, għatum l-istatistika kienet, mill-li 33% tal-nies ingliżi d-sena self of plus biex jixxu l-ikel. Biex l men.

have relied on credit or money from family to buy uh, or friends to buy food in the last three months. That same number, 23%, have done so for uh, also for electricity and gas. Gravi, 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 gravi. Mela, l break at li ta' li forsi nespandu ftit u fu il-problema ta' suicidju. Il-bira li xaġa ftit morbida. Bispeċ ta' il-tobba li jipprovaw jgħamlu suġidju għandhom rata aktar u li suċċess. Għat li xaħna nifmu ġisimna, nafu kif għanna, kif għanna n-temmu din is sistema biologika. Tishti, bibda espandi, bispeċ, un segwi Le, sfortunatament, um, kif għadna 2 to 5 times more likely to die by suicide toba. Um, u ġvi għem ratio ta' completed versus attempted li ja ktar, ktar olja, ġvi għem ktar ċans li they go through with it. Man hu bux nuzaw l-kelma sort of success, such suicide is not a success, unfortunately, it's, mm -hmm. it's something which is tragic. Tragic, għazat. Um, Ixħaġa li ġrat fil-passat, u xaħġa li ħatarġa t-ġirieġ, e fi xaħġa li rridu naħu xħan għamlu biex niprevenuwa. Mm -hmm. Nasa bekk għan bżon n-kunu għawir ta' dawla f-farijiet, għaxe kem problemi ta' saħħa hemm għem miktar ċans ta', ta suicidju su, su u għan kannu għat u għassal it's an independent risk factor for, for suicide. Um, mm -hmm. u ġfri fit-top banka fl-istudenti tal-medicina u kena kas sfortunatament quite recently. Riċenti kem, riċenti għedna l-lum? Sena. Sena ilu ta' tabib ta, ta fil-grat Student tal-medicina. Student tal-medicina. Li, eh, li, mm -hmm. li, bladubju, speċi l-għu l-affari kolla li zemmen għallum li, li kontribu, jistajkun li kontribu xew għal-għu l-affari. Eh, ta' jena t-għila ta' bħalmat lek me ta' bdejna li nara sistema t-perpetwar l-netta x ma' minna din il-ħagġa, speċta għallura għura namlu din il-ħagġa, għassolatament ma' tamel ebda sens fil-dinja moderna tal-lum, għandek, biex dal ħiliet kolla teknologiġi, għandek dal-ħsib kollu, kullħat jaqsam l-idejat tijaw, e, biex ta' għen izviluppaw un u un-tejbu l-affarijiet. E, it-tama it, tijak, ta' it-tama it, it, xikun l ewwel pass għal xi għalxie what are you hopeful for? Na, jinn naħseb li ktar ħaġa importanti għal awareness u li timbidel il-kultura fil verità li jekk, kif semina l-ewel li jek kem tabi problem ta' saħħamenta li we're aware of it, we accept it and we offer help. Jekk memx awareness kem il-publiku, kem il-sistema ġviet li tuħseb it-tobba għal xej, xfiri naħseb ma nsawx najdu li il-person għandat biddel il-situazzjoni, il sistema għandat bżant imbiddel. Ġviri, ixu sistemiċi u ixu kulturali. U jgħadmu, bla dubju, u jgħadmu id-fit daw zoċ sistemi. Pero inti kif u kollok tibda tbiddel, minn xiex tibda billi bximot għajem l kif perswas li għamilt l-lum, mm -hmm. um, fost it-tobba li isma billi, billi inti kapaċa ħafna f'xolok. Is-salva l-ħajiet u tejn li nis ma jfissirx li memxu kol b'njeden fik li għandu bżond dak mm -hmm. l-appoċ. Isma mill-nimur, l-għabba kellem terapista. Nisa u għadak l ewwel pass

sort of doctors for doctors li tobba em servizz apposta biex it-tobba li għandhom bżonna jnu għna So dik il rizoris li għadna u tal-ħinijiet, u l-ħinijiet li il-kondizjoniet li naħdmu fihom bħala ħinijiet ma jisawx jibqawek. Sfortunatament.

Ta' skem ġibna ġibna ħaddiema ta' kull xorta minn barra minn Malta biex nġibu jidna f'ħamsin mm. tabib. Nasa ta' s-sini l-Malti, għax għafna l pazjenti għafu Malti bis, u anka ċerta li għamieġ fi għaffariet u ħajna meċ naħseb training program li tkun jaqbel il-medical registration degree li tkun jaqbel ġvi ħafna. Pero jenġi ċerta għajt, tobba li ma jaffux bil-Malti? Niju, ma se pass jaffu. Ma jkunu per eżempju mill-Pakistan jew mill-Ingilterra, speċi ċert item daw Ma irdu jaddu kors tal-Malti biex jieħdu sem aw biex ikunu tobbu Malta. Komplikat aktar mill-li ħsibt mela. Però seppina jiena b'naqa impen naslu. Mela, taf xi tnajt ukoll, forsi din stigma li hemm fuq bejnietkom li twaqqgħu fil-muta, tejn biex kompli taħbija l-problema, għax jek t-kelmu d-għara, biex għajja għafni ktar, nafu għafni n-għaz d-għara. Għazbali, mitkomx taqsmu maħna. ċir probli, fl-istatistiċi kolla li għat l under-report, id-ġfi u ma l-numru għagbar fil-verita. Ek. Meta naħseb tiħdu inkonsiderazzjoni kif nimsawra l-kultura ta'kom jider li Possibilment emmek għandek raġun. Qabel um, manaddi għal-patruni staqsu so għatli li jemxiexu bil-lif. Meta d li l-podcast nxandru fuq l-internet kien propju biex nevitaw l-intħil tal-editorial tal-istazzjoniet tal-gvern aktar u aktar tal-partiti bekk, et nħedġek li tafas il-ħolqa ta' wek jow nkella billi titħol fuq patreon.com forward slash John Mallija u tina daqatit f-sens sista timmaġna kem jiswa biex nitma bajse bħal dabro idħol ġewwa patreon.com forward slash so John Mallia u tina da qatit. I can stay here forever. I'm really good at this one. Aha. ċaġa li jisemmu l-kollegi ti għaj u jgħu kważi realtà, insommi jgħad realtà li diffiċ ħafna biex f f'eżempju jena fl-axħar

Il-risposta tkun li huwa, it's your duty to find your own cover? Eh, legali spieċa dik il-risposta. Mandi idea. Ikawxat me l-Labor Office. Jarrafna. Mela, isma ħana di għal-patruni jistaksu. Il-patruni jistaksu miġuba l-ilkom me l-sfortunatamente l signorina ma t għatma xorbot whisky, għed titlef fil-ħajja, pero fem, pers li matan xtorqot u għal-ekvivalent li t-xorbot whisky, għazur għad nissuġġeri l-ek t di esperienza għaj għara t-xorbot whisky. Bġu għalikom mill-vina kapriċi, mill-whisky ġerigo li għu mill-whiskies preferiti t tal-Lost Distillery, Lost Distillery għandhom jidrili. Hamas shorted ta' whiskies. Pero dak u għabla dubju preferit minnom u għal preferit fost il renew vast ta' whiskies li jena provajt pa' fuq del-mejda kena u għat ta' whiskies da' kien u parti mill research and development, tiegħi, so. U saf l-aħħar insomma ma' jgħid fuq il fuq il-Jericho nirrakkomandah, naqra smoking naqa piti u ftit Bajsi jekk kif ikun jiżel fil-gerżuma. Mela, għaret l-għana. L-ewel mistoqsija ġeja mill il-ħabib il-pilota jen Galdis, domanda dwar t twal ta' xol kontinu ta' tobba nerset, etc. Fl-industrija tal avjazzjoni hemm l ammont ta' jen li pilota jew membru tal-ekwipaċi sta' fuq aeroplan, et nir-referi għal EASA Flight Time Limitations. Fost ħafna fatturi uħra dawn jikonsidraw kirkadian windows, u rrotta li tkun qed ittir. Ħsieb ta' dan kollu hu biex tnaqqas il-fatig fuq ix-xogħol li statistikament ikkawża ħafna aċċidenti. X'i jeżisti jew x'jista' jiġi implementat fl-industrija tas-saħħa biex ikun hemm fatig risk management tajjeb. Grazzi. Ma trid tespandi fuq il-Kirkadian rhythm għax nasib l l-unika parti teknika li. Sir Kadian rhythm hija l-mod kif ġisimna għal- fil-ħodu fil-ħaxija fil varjazzjoni fil-hormon stana li għajdu li l-ġisemna meta u fil-ħodu meta u fil-ħaxija meta n-dibżon n-rqot. Primarjamentem hormon fil-moħi jisam melatonin li din fil-xemx t u fil-lam tonqos. Mod sempliċi ħafna. Issa nafu li jekk inti fil-xemx tonqos. Fil-xemx tonqos, eżatt. Fil-xemx tonqos u fil dlam t Meta meta inti ma torqoġ biżejjed jew qed taħdem bil-lejl inti qed tilab ma' dis-sistema u tħawwada. Issa l-mistoqsija hija interessanti u valid ħafna fil-verità aħna ngħidu li nieħdu ħafna dejat bħala healthcare għafna ħafna dejat mill-avjazzjoni, nagħmlu checklist u safety checklist u hekk ma din tal- working hours għadna ma' ma' implementajniex Għandu um, jkunem xaħġa, għax fil-verta jek inti m'intix sejf biex is-suq, m'intix sejf biex topera persuna, persona, m'intix sejf biex tħuħdeċizjoni dwar persuna. ċvijak jena m'tobba li bizbal għad ħadu d-demħazin ta' pazienti jħor. ċvijak mm -hmm. e jessiru zbali, u forsi għad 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 ma worldwide għad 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 be għad għad Batnarek xaġa ofera xinġurali xaġa reċentamentu u s-sett nifem għal-fejġa del-ħagġa. Mela, tinkwita kif s għatit kena fil-publiku s-beċa. Tinkwita li jista' jkunem minn ħajħares lejk ċertu del, fċertu del. Pala pazjenti ġviju, pala. Le, nasa pil pazjenti bħedħat għamem. Għasabjen. Palaġ fi sort of superjuri u għek. Naxseb dejjem, ifem, naxseb jek tajċa ħagġa jina il-problematija jeli jek jina għandi I'm passionate about something għamu għamu to speak about għamu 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 U dik għamu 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 Sfortunatament, nejxu f-soċieta fejn forsi mux kullħat tira l-affarijiet b'dan il-mot li jenet najt xaħġa li ma naħsibx li tħas it-should be countered, jenet najt it-top għandhom zon nħarsu s-saxħa mentali u l-well-being taħħom. Which I think is a universal, something which everyone should agree on. Imma forsi l-fat li jenet najt li għanna naqsu s-sijat forsi ħajkun għammin jajdak li mu me taħarx l sudju ta' Dr. Clayman kien għammin għal li mux vera li t-tobba jistaw li t-tobba jibqaw jahdmu dak l-ammont, t-tobba jek ridu morru d-dar imma jazlu ma <laughs> um, so, uh, li jibqaw minħabba l-flus. Ġifri, kienem minn għalek. so, ħad, għajdu għori li jista jkun li xaħat jgħajt sort of jakkużawni ħagġa jew li forsi ħaj taffet għal karriera ti ma naħseb importanti dil-ħagġa, ma nsoċ ma nitkelmu xfuqa, sfortunatamente. Of Prosit, uh, ris, uh, aħna għahna għaraj kun Mela, around Manuel uh, is it has any research been done correlating healthcare professionals long working hours and uh, prevalence of iatrogenic diseases mm -hmm. so iatrogenic is <laughs> a al li ya kawzatha mat taba jvek naido shahaja iatrogenic jve min hadda healthcare system example example inna fik <fine. laughs>

medika minħabba nuqqas ta' ta' tabib stess. Jow minħabba ġiljanka xi mediċin għajfim mhux. Esa li jkun preskrizzjoni ta' medicina li ma taqbilx miegħek. Eżważ. Da ma il Imma fis-sens anka xi ħaġa li jak minn intervenzjoni ta' tabib, biex bil-fors minħabba negliġenza. Ah, il-force negliżenza. So mela wieħed staqsi jekk hemmx korrelazzjoni bej il-numru ta' jetroġenic diseases, bil-majf għandħi u l-nuqqasar għad. le li li naf li long working hours, iktar ma taħdem siħat, iktar im-riskju li tkun involved in patient safety incidents, iġfi it's essentially equivalent li jakinat naħdem ħafna miktar ċans li fil-kura ta' pazjent.

how are uh, how much are uh, healthcare professionals risking in terms of professional liability as a result of the extended working hours they are being asked to do na separate jekk nifhem sew ovvjament inti ċertu peace ċertu responsabilità u jekk inti speċjal tamel bitċa xogħol ħażina eh it seri fil-pazjent dawk il-problemi seri waslu għal uh, professional liability. Mm -hmm. Femma ħna għanna l sort of a medical board li tajt li jekk inti għamil kull deċizjoni li għamil tista jkun xaħat li għajt din kien deċizjoni għazina u jkun hemm riskju jew possibilita li jihdu lek il-medical registration ma tkun jista tibqa' pratika bħala tabib. Um, Issa l fat li inti taħdem si twal ma li tkun skuża fis-sens li inti il bord li kuna t u għabort ta' t-obbaġ fi ta' nis li jahdmu jow l-istess ta' sijat palek. Mm -hmm. Fi mux ħajdu, kien sija bisser naċċilu jorqot, mux ħajdu ek, you know, so it's whatever you're doing is still your responsibility, it's not an excuse. Mm -hmm. Okay, next question. Mela, Finally, given her interest in mental health, would be interesting to have her opinion as to whether the link between cannabis and schizophrenia is scientifically valid. <laughs> <laughs> mm -hmm. If yes, in her views, should such information be considered when deciding public policy? Mm -hmm. um,

biex nikol xaġ meħed, għanna bid-dieta spiex ta' d-dikmort barra, kilt l u d-dikmort neħxin, d deħan neħxin, u kull ma kienem hemm l-ostra vending maġin, kien ċikkulla ta' kruassan, briox, kollu, issa, kollu s-sokkor, issa, mwan, sa' fejna fina u malta' prefa preva incidenza olja ta' diabete, iġifiri, jekkina jgħetem, u għand il-ġuħ, u għand il-diabete, imma -hmm. jistan ikol ġej. Sawa, għaxin kalla, speċa jkun għam konsekwenzi seri fuq saħti. Tu, jek mandiġ il-diabete, dik il-magna għanda potenzjal għawi li t-abbad nid-diabete. Speċa di mux ipokrezija vera grassa, speċa l-isptar ta' Malta, mandux ikollu e, e, access 24-hours, b'nidem li għet li għet 24-hours nutritiv? Um, nutritiv fil verta depends on the vending machine, għaxem vending machines li għandhom ikel. ikħal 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 emerġenza ikħal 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 għara, naħseb li tkun hemm bilanċ ukoll għax għax mbagħad tiġilek hemm sitwazzjonijiet xi mhux qed ngħid li tajja li jkun hemm magna u hekk. Imma ġilek hemm sitwazzjonijiet fejn jkun hemm persuna li taqjaqalu t-sokkor u m'għandek xi ħaġa ħelwa biex ta' tieħi, l-estrem ieħor. So jrid ikun hemm ftit of thing. il il sular ma u li U barra li jenti, li jenti, t-tabib kien veru r u vera ħad li xseb il-tifla u vera prezzajtu, ma nafxismu. Kolla ta' istra tobba tal-materdej vera, kolla vera helwin u impenjati u vera l-interazzjoni maħħum kienu kolla vera tajbin. U muxet najda xa' dek kif t kif kifallim, ġibruħi ma' t-tobba, vera. Imma l-istess ġibri sular tal-jenti, xlif l-istess ċikkulajiet u dal-imbarazz. Ovvijament ċedejt. Bfajt il-magna. Ma ma kellu xikun, ma kellu xikun. Mela, Ryan Vansell, li għadak il-ġuvni gustu s-nemmek. Emxie kek raj? Jamel kek zorazbi. Jista bi' malti ma jacċettax li ma jaċċettax jew jirrifjuta insomma l-agreement tal wtd u xi dak il każ Ma sistema kif qeda li kif għandna għandek option A u option B. Option A li taħdem more than 48 hours, u option B li taħdem EWTD hours, iġ 48 hours or less. Tista' ma taċċettax li taħdem iż-żejjed, tista' you can work EWTD hours only. The issue is that emmin u għosla għajri diskriminat, jo emmin li he may in some way be to choose the other option. Għax kif għadna li għek is sistema il-sistema ti kollassa għek kullħati li WTD. Tħaddina għala, għal-lefu, għamdik li kultura u jien niftakar meta kon naħdmu take two, per jien ma' kumpanjenza ma' take two, ma' kon mu 60-70 sija fil-ġimma. Mod volontarju ma' konna niffirmaw xejn, ma kien special il-volum ta' xogħol kien vera oli. U għallura niftakar li kienu disa u fis-sitta l estate kollu. U għada filming, għandi kollu l filming, id taqa' xejn jaqbad, ma' Għalin istamur id-dar. Mumbat tibda tħares, għal-għadini. Mumbat tibda tħares madwar, għu tibda tħares ħabek għadom għaddejn, għadom għed jidaw, kol ħatet U inti, spiex ta' tibda tibda t-konsidrek, bil-mot t-terza għal-għura t-għarriġ mil-kamera, għarriġ ma' jenduna, t mal-pipe tal-faċċata ta' l-facċata, ma' taħrab. Jow, jow tibqa xemmek u t-tejn sħabek u il-kultura kienet li essenzialment tibqa emmerk u tibqa ten u tibqa tibqa t-met Anka iġviri, għat ma kien jgħad l fejl madonna sejrin jgħad ma' dak sense of belonging li kollu għal għalija xin għande empatija u għakontrarju li tajt li jimmini soċiopatiku. Kont li għandi bżon nkun partħeċ minn komplinejn. Ġifiri jem dak dak tribalistic component. Jesistu pajizi li jivvantagġaw jew jgħatu kondizjoni ta' ħjar minn oħra li toba? tobba l liktar li jtisemmu bħalissa l-Australia u New Zealand li hemm kondizjoni ta' jibin ħafna l-ammont ta' xoħlu għan għas minna li jgħat mux 35 hours per week biss. Id-daħdimu f-xift. Teħle, s Għazat, għan l-eftal ġima kolla. Għabjomendu għandek minn jafx smart Tropical Innesses, u n u brimp u għan jafx ix. t uħra Imma Australia New Zealand pala iso ideal working conditions. Fa’ infermira, Noel, n ħafna minn u sejra New Zealand. Ma nafxek d tal Sper li Bro, nispera li liġa u um, baħbar Mela, nisimaw bħabbar fuq s-saxħa mentalitat to, But sepp li jesistimu għad kif is ti ta' exposure, li taħti għaktar kurħġ biex ti il-kultura, ta' approach għal podcast fuq yeah, <laughs> <laughs> um, <laughs> I mean, dak mental health of medics, that's what I try to do, what we try to do, mm -hmm. li jina niprofa nati nati post, nati spazju għat tobba biex jaqsmu l-istoria taħħom. Ġvijek kem xaħat li għadda minn tipta ta' problema relatata ma' saħħa mentali relatat ma' xol, jow anka l-enz, jow merku għat għabib, um, students nati għom l-spazju biex jaqsmu l ta taħħom. Ġvijek that's what we try to do, so I, to try to increase awareness in that way. Kif jistaw jissieħbu Instagram, Mental Health of Medics, jew Facebook, Mental Health of Medics Malta. Ovvijament okay. il-links, etc., etc., t Anka metta namlu short clips t-faħħum. U, insomma, għahna fil-kas, metta għetni referu għalija, Dr. Nicole Borch, min jaffa, tal-Mental Health of Medics. U t-tagħja, għallin kun nistawna s-lore. Għaj, tajib. Tajib, tajib, tajib. Ok, mela miktar mistoqsijiet. Kert Montanaro. Li għadna ma nafux il-ġenjoloġija ta' kom ti konverġiġ Jo le. Ma nasibx şey. ma ta'. Kemm hawn Montanaro, kemm hu kbir il-volum tal-Montanari Malta. Nafu? Mhux ħafna, inti taf kemm? Le? Ma mhux ħafna. John Montanaro jieġ minnek l-attur? Le, naqas. Alright, xej, mela uh, fishing expedition għaż taħseb li tobba oħra jibżaw jisemmu jisemmaw, sorry, leħenom fuq il-maltrattament li taħdu minnu u s-sijat in li għadkom taħdmu jekk Iva għala. Iva? Għala. il issju li inti dejjem hemm l ta' ħataffetwa l-karriera tiegħi, ħataffetwa li jina mitla gratiħor ġvijem dejem dik li xuli jina għan jek najċa ħagġa un bazzirit dik il-persuna li jgħat kontra jessa jina mat kontra ma kontra s-sistema xbħamina ħajja s-sistema ma. Għat kritika s-sistema xti xe t-tejjeb il-well-being ta' sħabek. Ekku. <laughs> um, imma isu so dejem ħajkollu kollu ta' rezistenza minn xaħat li ħajaj fi zmin naħna konna naħdbu dal montasijatu u s-sara So dejem ħaj min minn ħajaj l le le kifet naħdmu jgħataj jgħu bqaw s-sirjenek. ħafna um, t-għob b'għibżaw s-furtunat għamend, so, so mat-tjom x-tort, għax mal-taqdin, u nafu li sort of għemna f li ġru sort of, you know, il-kultura ta' retribuzzjoni... Mm.

Ok, mela, tħoss li element ta' kompetizjoni bejn it-tobba, tħoss li hemm element ta' kompetizjoni bejn it-tobba, jek iva taħseb li jita' detriment fuq is-saħħa mentali tal-kollegi. Għal, għabidna għadwara. Pero għem għax ovvijament fuq il-isu din il- din l-impozizjoni tal mux impozizjoni, ma' din l-asserzjoni tal-status, kellimna dwar, għalli konsulenti għalli għedik mis-sektafa, u Pero bejni kom bħala tal-istess grat. Em sens ta' kompetizjoni u, m u sens ta' komraderija, pero. m -hmm. Em tibda l kompetizjoni tibda minn medical school li jina rritu mura fl-ezami minn min dik u minn dik u minn l-ohra, minn liħor. ġfi tibda minn medical school li jina rritu nkun l-iktar wahda nġib l-iktar marki u għalin. Tkompli l interviews biex t ġo specialty. är det något du eller det är det nåt du lär dig, kanske li du lär dig att ha tänkt att du ska ha på dig, är det lite kollektörkurser, lite kollektörcertifikat eller nånting. Jag gynnar hana hädanem, hans sensia, ta komraderija li n li element. Men jag säger på kollektörelementet kommer det råga, lii, åtta duties, attaddu shifts li diffiċ li għetta nisimutu man dek tafli għan dek il-persuna li ħatajnik li ħatkun emmijak u li ħat esperienz uħamijak. Nasib importanti għafna, xkikun minna l-kollegi tijaj ma nasibx li nasib kon naqta għalbi u għanka minna ċertu superjuri li jappoġġaw għafna taqta għalbek naħseb għax għus diffiċ li pala xol. Kif kienet l-esperienza tijak l ewwel darba li kont għattikura li xaħat u Naħseb tibqa tifsa kara naħseb um, isek tħoss ċertu sens ta' ma stajt nagħmel xi şey ma fl-istess ħin xorta taf loġikament taf li ma stajt nagħmel şey, li ma stajt nagħmel xi şey iktar, ta' xorta xorta tħoss li kien hemm xi ħaġa li stajt nagħmel ma loġikament ta' emozjonalment ma tkunx ġrid isek to, to let go of it. Anything else? I mean, not to put it the experience of the future, because we're talking about a patient, looking at a child, it's more kids dying is is a very sort of difficult, difficult thing. A little bit at a closed door, sort of then different, different, different people have different opinions on the matter, you know, what's the right number of There's that sense of helplessness in the face of death. Irreflettejt fuq l-esistenza in ġenerali ma taġrat l-ek dil Dak il-ħin leħġ, dak il-ħin t-tkompli Dak il-ħin anka jekka għamil CPR fuq pazjent t-tmur t-tkompli bi x-xift. Jena l-ek, inti, jow f-dari għasib li, man konċetta debriefing li, jekk jina ġet li ġaħra għazina jina għammur noqt fċirkuj u whatever u għan għal-membri u tim u għan għajdu l inti għarajt u għum għajdu inti għarajt u nitkellem u dwar. Man nix konċet. Ma t tamil għal għal dak li dak il għal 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 ma wara għal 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 ma għal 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 kif għal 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 introspettiva u esistenziali min semplice menta kifet in il framing ti akta xit il ħajja in bidel met update tinteragġi xida daqstant mal mewt naħseb li you get a bit desensitized from it li inti il li talik naraw l-jum jina mort kina pazjent li mort nara li kien meħet, t-ċvi to certify him that he's passed away. Un bat komplejt bil-ġurnata għaj mort s-ni o whatever. ċvi tanti li ċaħġa normali. Si bad ifis li t-murti għara? Na. Le? Saret? It's, you become detached and you have to, you have to. Li dak il-ħin tħossok għazin għal-familja u tajdlom kondoljanzi u ġenwinament tħossok għazin, ma mbatt għans li għaddit għaddit ma kremxie li sajt namel.

Um, u tamlu subscription u għal-daqstant kolkom l-opportunità li l-podcast tarawom kultant jiem għabel ħattijħor u kultant ġimat għabel ħattijħor. Uh, maħtar um, minnek konna ħafna avvenimenti tal-Patreons tal li kunu vera baz u uh, baz gbir. Muħut um, mill-avvenimenti li t-ismawt warum għawek u uh, um, li ma tismawx dwarom sa kem manċem bit-telefon għalek tismaw għam dil-ħagġa Għal-daqstant, um, patreon.com forward slash John Mallia, Erba um, Skaluni, Bro, Stilla, Champions Legendi. 2, 5, 10, 25. grazzi, um, grazzi, grazzi bint għalp il-kull min uh, ta' ajnuna biex ta' proġett l-qabna li b-ferma stennejna xejn minn dan kollu, pero għaxintu um, minn teressagħot biex ta' wasalna sa' u nittamaw, u għahna tnamlu minn min kollox, minn kollox biex dan il-proġett njiħduħsibun, nindukraw, ntejbuħ, u um, dejjem nżidu iktar valur għalikom. Mela, Dr. Nicole, closing statement. In closing statement għatkun għu nara sempliċi şey, li nahsep

Bħafna impen, bħafna korraċ, samda kollu <coughs> l-samt mana, u grazzi ovjament li l-kollegi kol, intrepidi, intrepidi tajda, bil-malti? manti b'sanaraw. Um, intrepidi dijak um, tal-li tamlu bxolli minna special s-soċetati kollasa u kolħatis Barbaro barbarbaru jabbatit għatta fitri. Grazzi immensament. <coughs> grazzi. Il-li tajb, dilkom, <coughs> مرات لأنا